Mohammed El-Musrati magħruf aħjar bħala Lilu King ingħata l-ħelsien mill-arrest mill-ġdid fuq depożitu ta' 40,000 euro. El-Musrati, ċittadin Tuneżin ta' 32 sena, kien spiċċa mill-ġdid il-ħabs f'Ottubru li għadda wara li ġie akkużat li kiser id raġel u kiser it-termini tal-ħelsien mill-arrest fi 3 każijiet preċedenti. El-Musrati ġie akkużat li weġġa' u qegħdet raġel f'inċident fit-12 ta' Ottubru f'Taslima li kiser il-paċi pubblika u l-kundizzjonijiet tal-ħelsien minn diversi arresti. F'Jannar u ingħata l-ħelsien mill-arrest iżda l-libertà tiegħu ma damitx ħafna wara li l-Avukat Ġenerali appella b'suċċess id-deċiżjoni quddiem il-Qorti Kriminali. Issa f'digriet moti il-ġimgħa. Il-qorti kkunsidrat ir-rekord kriminali tar-raġel u l-istat tal-proċedimenti li għaddejjin. Il-qorti tat il-ħelsien mill-arrest billi ordnat lil El-Musrati jidher għal kull seduta tal-qorti u projbixxietu milli jitlaq mill-pajjiż. Huwa ġie ordnat jiffirma l-asta tal-pulizija darbtejn kuljum. El-Musrati ġie ordnat joqgħod fl-indirizz tiegħu ta' ħażebbuġ hekk fil-qorti imponiet curfew fuq l-akkużat. Il-qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni favur l-allegata vittma fil-waqt li ġiet imposta ordni ta' supervizjoni fuq l-akkużat. L-ħelsien mill-arrest ingħata fuq depożitu ta' 40,000 euro u garanzija personali ta' 200,000 euro. Il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo presediet il-każ. L-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Jose Herrera assistew lill-Musrati.